Eluf ta' familji Maltin reġgħu esperjenzaw lejl ieħor ta' sħana tremenda fid-dlam u mingħajr provvista tal-elettriku dan hekk kif diversi lokalitajiet reġa' nqata' d-dawl u l-provvista ma ġietx lura kif alludiet fil-Parlament il-Ministru Miriam Dalli. Kenna sitwazzjonijiet taqtuh imma grazzi għall-investiment li għamlet l-Ena Malta, fil-maġġor parti tal-każijiet kenna sitwazzjoni fejn l-Ena Malta setet taqleb lill-klijenti fuq sorsi alternattivi ta' dawl. Il-qtuħ ta' dawl reġa' affettwa partijiet mill-Mosta, Ħallija u Tilajn, Ħall-Qorm, il-Ħamrun, Ħall-Balzan, iż-Żurriq, Birkirkara, il-Gudja u anke partijiet mill-Kalkara, l-Isla, Bormla u l-Birgu. Matul il-jum anke żoni oħra esperjenza qtuħ ta' dawl fosthom il-Belt u l-Furjana. Din is-sitwazzjoni qed taffettwa mhux biss is-saħħa ta' diversi anzjani u persuni vulnerabbli iżda anke familji li kellhom jarmu l-ikel mill-freezers u l-friġis tagħhom dan apparti l-ħsarat f'ċertu appliances malli beda jirritorna id-dawl f'ċertu lokalitajiet. Affettwati b'mod dirett anke ristoranti fejn kien hemm rapporti dwar diversi stabilimenti tal-ikel li kellhom jgħidu lin-nies li ma setgħux iservuhom minħabba l-qtuħ repetut fil-provvista tal-enerġija u minn restorant mimli spiċċaw ikeċċu lin-nies lejn id-dar. Lejs li hija l-assoċjazzjoni li tirrappreżenta dan is-settur qalet illi mhux aċċettabbli l-qasam tal-catering ikollu jħallas prezz għoli għal problema li għalija kellhom jiġu adottati soluzzjonijiet jew aħjar miżuri konkreti sabiex jiġi żgurati li jiġu evitati l-esperjenzi tal-passat. Lejs fakret li l-elettriku mhuwiex lussu iżda ħtieġa bażika għall-industrija tal-catering u għan-nazzjon in ġenerali. Intant il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg insista li hemm bżonn tiddaħħal sistema awtomatika ta' kumpens għal familji u negozji mill-quta minn dan il-qtuħ tad-dawl.